Għalkemm jismu Don Brace ħafna jafuh bil-laqam tiegħu Mr. Sofrito. Dan huwa raġel li f'temp ta' ftit xhur inbidel fis-stilla tal-internet tant li spiċċa bi kjujiet kbar ta' persuni li xtaqgħu jduqu l-famuż toast li jagħmel f'Ħaddingli. Iżda kif ġietu l-idea li jibda jitfa' filmati qosra fuq il-medja soċjali u kif mix-xejn irnexxielu jmur viral. Min-nies iktar bdew jieħdu toastijiet milli burgers u allora mbagħad bqajt nagħmel toastijiet u rabbit spring rolls u bdejt nagħmel daw it-TikToks bl-ewwej u noħroġ bl-order għal xi barranin għax qabel sa qabel ma kelli xogħol. Anka tliet imwejjed kont nagħmel hawn u qatt ħadd ma kien qalli xejn. Hemm issa f'daqqa waħda kulħadd qed tuġaw żaqqu. Net News daħal fil-fond ta' dan il-personaġġ li mhuwiex biss persuna tan negozju, iżda raġel li jaraf isir popolari grazzi għal kontroversja li nqalet bil-prezz ta' toast li kien qiegħed jagħmel dan apparti li baqa' jitfa' filmati ta' kuljum. Kienet inqalet naqra kontroversja għax min jgħid irħas, min jgħid mhux u whatnot. Imma fuq hemm bdejt nara li n-nies jisom iħobbu dat tip ta' affarijiet u bdejt nagħmel iktar. U plassek nixtieq ngħid li jiena biex mort virali ebda TikTok. Hemm dedikazzjoni li nagħmel at least 10 TikToks per day għax inkella l-algoritmi jisu dak iktar ma twaddab, iktar jgħinek, iktar ma twaddabx, iktar ma jgħinekx. Allura bekk naħseb qed insir iktar virali għax dejjem inwaddab it-TikToks kuljum. Inqum inwaddab it-TikToks, inkun għandi aqas qomt, inkun għandi fimt, imma bekk naħseb. Dawn il-filmati fuq TikTok għadhom sal-lum iġibu eluf kbar ta' views, buħut minnhom anki laħqu l-100,000 view filmat sempliċi li juru dan il-famuż toast. Interessanti il-fatt li dan ir-raġel irnexxielu mhux biss qajjem lin-negozju tiegħu, iżda f'temp ta' ftit ġimgħat spiċċa fuq fomm il-Maltin kollha, tant li kien hemm min anki niżel fis-sigħat bikrin ta' filgħodu mill-Gżira Wċija biex jieħu din l-esperjenza f'Ħaddingli. Madankollu fost il-Maltin ma tonqosx il-kritika min isostni li dan ir-raġel qiegħed jinqeda bin-nies sabiex idawwar lira bi prezzijiet esaġerati u min jemmen li dak li qed jagħmel huwa marketing ġenjali. Away! Sean! Ajja, Sean, inti mis fuq il-net. Matthew Polidano għal Net News.